mużiċista, talent ieħor li wirtet minn missiera u ibnu Adonai li qiegħed ikabbar bisħieħ l-unur artistiku tal-familja Camilleri Cauchi. Is-sempliċità u l-umiltà tiegħu dan l-artisti gawdi minn ammirazzjoni li tixraqlu tas-sew u dan hu den li jissejjaħ iben l-iskultur Wistin Camilleri. Irridu ngħidu wkoll illi Michael Camilleri Cauchi kien ġie onorat bit-titlu ta' kavallier mal-Ordni ta' San Pietru u San Pawl. Din l-informazzjoni li għadni kif wassaltilkom hija meħuda mill-ktejb tal-festa li ħarġet is-Soċjetà Filarmonika San Bartolmew tal-Gargur imwaqfa fl-1985 minn dan il-ktejjeb li kien ħareġ ir-rivista li kienet ħarġet fis-sena 2011. Qegħdin naraw l-scouts ukoll li jinsabu eżattament għadhom kemm niżlu mit-taraġġ tal-Bażilika Ġorġjana waqt illi fil-bib tal-Knisja qiegħed bil-mod il-mod jitfaċċa Ġesu Redentur. U l-Gvernatur saqsihom lil min triduni nitilqilkom minnhom it-tnejn lil Barabba jew lil Ġesu. U ma bdew jgħidu lil Barabba u Pilatu qallhom u x'nagħmel b'Ġesu li jgħidulu l-Messija. Wiġbuh il-koll u bdew jgħidu salbu, salbu. U saqsihom imma x'għamel ħażin. U huma bdew aktar jgħidu u jgħidu salbu. Meta mbagħad Pilatu ra li kollu kien għal xejn anzi li kienet se tinqala xi rewwixta qabad ħasel idejh fl-ilma quddiem il-poplu qal jien minix ħati tad-dem ta' dan il-bniedem. Dan araw ħintom. U l-poplu kollu qabeż u qal demmu fuqna u fuq uliedna. Imbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li taħissu tajulhom biex isalbuh. U ħaduh magħhom biex isalbuh. Huma sejrin sabu raġel minn Ċirene jismu Xmun u ġaluh jerfa'lu s-salib. Mbagħad meta waslu fuq il-post il-Golgota jgħidulu l-qorrija taħu jixrob imbit b'taħlita ta' morr. Huma sejrin qabdu wieħed jismu Xmun minn Ċirene li kien ġej lura mir-raba biex iġorlu s-salib. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warajh, fosthom kien hemm xi nisa li bdew iħabbtu fuq sidrhom u jibkuh. Imma Ġesu dar lejhom u qallhom: nisa ta' Ġerusalem, tibkux lili, iżdibku lilkom infuskom u lil uliedkom. Il-qniepen tal-Bażilika waqfu sa' 6 tal-lejla fil-waqt illi iskiet illi qed jiddomina din il-pjazza għad-daqq tal-marċi funebri filmati mill-isbaħ nistgħu naraw il-ħruġ tal-vara ta' Redentur. Huwa tajjeb illi f'dawn il-ħinijiet anke aħna nifqu għal-mument għal-kummentarju li nwaslulkom u nħallu l-istampa titkellem waħedha, stampa li qegħdin inwaslulkom mill-Belt Victoria waqt il-ħruġ tal-vara ta' Redentur minn jaf kemm nies jitolbu lil Ġesu Redentur u allura f'dawn il-momenti għal ftit ta' sekondi nħallukom tirriflettu anke wkoll tagħmlu talbiet tagħkom waqt li qegħdin naraw il-ħruġ tal-vara ta' Redentur jirġu mill-Bażilika ta' San Ġorġ. jiżvolġu qudiemna. Jista' jkun illi jitqanqlu fina bosta emozzjonijiet. Tajjeb illi llum aħna niftakru fil-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu nifhmu f'dana il-mument traġiku fl-istorja tal-umanità. F'ħafna modi imma dan il-mument għadu magħna. Għadu magħna kull meta l-innoċenti ibatu bl-ħtija. Għadu magħna fil-fitmi tal-inġustizzji. Għadu magħna fil-qtil tal-innoċenti, kemm nisa u kemm irġiel. Għadu magħna meta l-kefrija tal-bniedem donna tirbaħ. Imma l-mulej merfuħ il fuq
jiġbidna leħ bl-umiltà, bis-sabar tiegħu. Hemm ukoll ġo fih il-faraġġ, is-saħħa u l-mediċina għall-fejqan. Kemm il-qawwija il-profeta u l-profezija ta' Iżajija illi l-Knisja tfakkar kull sena f'dana il-moment solenni. Meta niftakru li tawh qabar mal-ħżiena, difnuh mal-onja għalkemm għamel l-ebda deni u minn fommu qatt ma ħareġ ebda ereħ. Iżda l-mulej oġbu jakxu bil-mart. Tal-li joffru ruħu b'sagrifiċċju ta' reparazzjoni u qatt jara nisel u jtawwa liemu u r-rieda tal-mulej isseħ bih u fih. Il-profezija tal-profeta Iżajija mhux biss titkellem fuq l-umiljazzjoni tal-qaddej ta' Alla, fuq is-silenzju tiegħu, fuq ir-rassenjazzjoni tiegħu, fuq il-manswetudni tiegħu, imma wkoll titkellem fuq il-qawwa tas-sofferenza tiegħu bħala sagrifiċċju ta' reparazzjoni. Iva, Ġesu fit-tbatija tiegħu ipatti għad-nubit tiegħi u tiegħek. Hemm ukoll profezija tar-rebħa tal-li joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' reparazzjoni u għat jara nisel u jtawwa liemu. U minnu dan nisel jekk mhux aħna? Kif jittawwa l-jum tal-mulej jekk mhux permezz tal-ħidma tagħna? Aħna bħala komunità li nemmnu narfu li kultant notru u nisbaljaw fil-mixja tagħna warajh. Mhux bil-fors naddottaw l-istil tiegħu, imma llum tajjeb nitolbuh il-grazzja biex aħna wkoll bħalu nkunu preżenza ta' dawl, preżenza li tagħti t-tama, li nkunu nisel ta' dawk li jħobbuh, ta' dawk li qudiemhom nberkuh u ngħidu: nadurawk u Ġesu nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Għax il-ġust jiġġustifika l-qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tiegħu jitabba bieħu. Mela ejjew nitolbu biex aħna li aħna mifdijin bid-demm għażiż ta' Sidna Ġesu Kristu narfu kemm hu prezzjuż dan id-demm u ngħixu ħajja ta' min jixtieq ikun parti min nisel ta' Sidna Ġesu Kristu. Rajna l-istatwa ta' Ġesu Redentur ħirġa li ma' statwa kif għadna diġà waċċenajna qegħdin naraw fil-isris inħadmet minn Michael Camilleri Kawki u minn ibnu Adonai. Ta' min ngħidu xi ħaġa dwar dan l-artist żagħżugħ ukoll. L-artist rinomat Adonai Camilleri Kawki għamel l-ewwel statwetta tiegħu fl-età ta' 2 u nofs u li kienet ta' San George. Ta' 2 u nofs sar jaf li missieru Michael, artist Awċi, kien jagħmel l-istatwi u ġennen biex jagħtih ftit tafal f'idejh. Minkejja li l-istatwetta m'għadix għandu jiftakarha perfettament u jispjega li r-ras l-istatwetta u x-xabla kienu jinqalaw. Minn dakinhar Adonai baqa' jagħmel istatwi wara il-ġmil tagħhom imxerdin f'diversi rħula madwar Malta u Għawdex u għandu xogħlijiet barra minn xtutna wkoll. Jisħaq li l-arti dominat lu ħajtu u dejjem baqa' jitgħallem u għadu jitgħallem. Adonai ġej minn din il-familja artistika u nannu tiegħu u ħadd ħlief wistin kif diġà spjegajna. Numru ta' xogħlijiet li hemm fil-knejjes huma dawk tal-ġimgħa l-kbira u festi u anke għall-każini. Waħda mix-xogħlijiet li Camilleri Kawki għamel kien ixbija il-buż ġdid tal-Beatu Carlo Acutis li fiha tpoġġa r-relikwu tiegħu. Il-bust tqiegħed fil-komunità tal-Knisja Santa Marija ta' Ġesu jew kif inhi magħrufa bħala ta' Ġiżu fir-Rabat, Malta fl-altar ta' Sant'Antnin li tant devot tiegħu. Adonai għamel xi xogħol ukoll ma' missieru fosthom din il-vara li qegħdin naraw bħalissa tal-ġimgħa l-kbira fil-qala San George Għawdex Naħal Ġdid u n-Nadur. Apparti statwi tal-ġimgħa l-kbira, Adonai u Michael missieru ħadmu numru ta' statwi ta' dimostrazzjoni tal-festi kważi f'kull raħal Għawdex. Il-vara li qegħdin naraw issa fuq l-screens ta' televiżjoni tagħkom hija l-vara ta' Redentur illi tkompli anzi tibda l-mixja tagħha fost il-toroq sbieħ tal-Belt Victoria, il-vara ta' Ġesu mobbi s-salib illi wkoll hija vara skolpita fl-injam minn Michael u Adonai Camilleri Kawki propju sena wara li nħadmet l-Eċċejomo. Ġifieri issa niġu għas-sena 2013 din naraw lil Kristu
libes ħwejjeġ tal-bellus bi glalin ukoll tad-deb. Interessanti l-fatt ukoll l-effett sabiħ illi mhux normalment narawhom vari f'purċissjonijiet oħra. L-effett sabiħ tad-dawl. Id-dawl li qed jagħti spjegazzjoni sabiħa, spjegazzjoni perfetta fil-vari illi insibu jixħelu propju l-istess vari. Kwadrazzjoni sabiħa wkoll qed insemmi d-dawl huwa l-effett tad-dawl illi tinxtel il-pjazza tal-Bażilika. Meta il-ħin illi qegħdin inxandru din ix-xandira regordjata bħalissa huwa preċiżament 8:06 minuti, jiġifieri x-xemx għadha nieżla fuq il-Gżejjer Maltin, aħseb wara l-effett tant sabiħ bil-kulur bil-lewn vjola li se jkun qed jagħti perspettiva differenti ta' purċissjoni relatata mal-ġimgħa qazza. U issa qegħdin naraw il-Veronika fil-bib tal-Bażilika, il-wiċċ tal-Veronika huwa magħmul mill-kartapesta u nġib minn Marsilja fis-sena 1867. S'issa hija waħda mill-vari antiki illi nsibu f'din il-purċissjoni. Is-saqajn u l-idejn saru, ekku għedin naraw l-idejn tal-Veronika saru fis-sena 1919 u ma xogħol fil-kartapesta ta' Wistin Camilleri. Imlibsa wkoll il-ħwejjeġ tal-bellus bi glalin ukoll tad-deb u x-xar propju tal-Veronika huwa xar reali, ġifieri huwa xar ta' veru. Tajjeb ngħidu wkoll li jingħad, anzi iktar milli jingħad huwa fatt li din mhijiex l-ewwel vara tal-Veronika li nsibu hawnhekk illa għaliex u sa ftit snin ilu kontrajta jien stess niftakara fuq armarju fis-sakristija ta' San George kien hemm oħra iktar antika. Dina il-Veronika l-antika l-ewwel waħda li saret għas-sett tal-Passjoni hawnhekk fil-Belt Vittoria fil-Bażilika ta' San George jingħad li kienet inxtrat minn Ħażabbuġ ta' Malta wara li nbidlet u allura dan jfisser li l-Veronika li llum hemm Ħażabbuġ Malta żgur li hija t-tielet waħda. Dina kienet inxtrat u jingħad li kienet ukoll l-ewwel biċċa xogħol li wettaq Saverio La Ferla. Il-Veronika dwarha ma nsibu xejn fl-Evanġeli tagħna. Din hija devozzjoni li nibdet ma' żmien marbuta mal-Volto Santo. Rridu ngħidu wkoll li hemm diversi tradizzjonijiet marbuta mal-ġrajja ta' dina il-mara, hemm min tiegħu wkoll isem ta' Berenika u il-Veronika però sabet ukoll posta fl-istazzjonijiet tal-Via Sagra. Rridu ngħidu wkoll li waħda mill-isbaħ ġbijat tagħha insibuha propju fil-Bażilika ta' San Pietru, xogħol verament fl-irħam sabiħ. Rridu ngħidu wkoll li l-Veronika tfakkarna anka fin-nisa ta' Ġerusalem, dawk in-nisa li Sidna Ġesu Kristu dar fuqhom u qallhom tikpux lili iżdibku lilkom infuskom u lil uliedkom. Għaxara, għad jiġi żmien meta jgħidu ħin dik li m'għandix tfal, ħin il-ġuf li qatt ma wilet u s-sider li qatt ma redda. Imbagħad jibdew jgħidu lill-muntanji qaqgħu fuqna u lill-għoljiet ordmuna għax jekk dan kollu qed jagħmluh mazzok meta għadu aħdar, meta x'isir minnu meta jinxef. Kien hemm ukoll tnejn oħra, żewġ tirġiel ħatja li ħaduhom għall-mewt miegħu fuq is-salib. Meta waslu fil-post jgħidulu l-qorrija, salbuhom hemm lilu u lil ħatja, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk.